470,118 euro. Kienet din iċ-ċifra sabiħa li nġabret matul il-maratona ġbir ta' fondi oħloq bissima. Maratona ta' solidarjetà organizzata mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Din il-maratona li saret f'Dar San Giuseppe f'Santa Venera fetħet il-ġimgħa 10 ta' Lulju u għalqet fit-12 ta' Lulju tard filgħaxija. Matul il-maratona xandru numru ta' features li jiffukaw fuq il-ħidma tal-missjonarji u il-proġetti li qed jitwettqu bid-donazzjonijiet tal-poplu. Aparti minn hekk fl-aħħar jum ta' din il-maratona, fil-bitħa tal-istess dar ittella wkoll spettaklu ta' divertiment, ikel u xorb. Permezz ta' donazzjonijiet kollha li jinġabru matul din il-maratona, ser ikunu qed jitkomplew proġetti soċjali u missjonarji f'Malta u barra minn xtutna li l-koll għandhom lan li għamlu differenza fil-ħajja ta' eluf ta' persuni fil-bżonn. Din il-maratona ixxandret fuq l-istazzjonijiet ewlenin kollha fosthom fuq Net Television.